Appella l-inkjesta serja u indipendenti. Minan ġo Abela mill-Laboratorju tal-Paċi li jaħdem hafna mal-immigranti regolari f'pajjiżna. Wara l-allegat til ta' immigrant mill-Mali li seħ fis-sijad bikrin tas-sibt danu l-appell ta' ġo Abela. Naqbel ma l-appell li għamel il-kap tal-oppożizzjoni biex ikun hemm inkjesta, nittama u nittama ħafna jiena li l-inkjesta tkun serja u tkun indipendenti. Mhux bħal ħafna inkjesti li kellna oħra. Niftakru da mhux l-unika inċident li kellna kif qalta jeb il-kap tal-Oppożizzjoni. Ġo Abela jitkellem fuq il-limitazzjonijiet li għandhom persuni li jaħdmu mal-immigranti. La għandna nies imħarġin biżżejjed biex jieħdu ħsieb l-immigranti. U xi kultant laqas huma equipped biżżejjed biex nkunu ċari. Ġo Abela jispjega kif l-immigranti jeħtieġ li jkollhom id-drittijiet tagħhom protetti. Jiġri rajt nies bravi, nies ta' skola, jispiċċaw imġienen kważi. Jispiċċaw imġienen. U kellna każi oħrajn ta' nies li kommettew suwiċidju fid-detenzjoni.